Il-kittib Awċi Pierre J. Mejlak kien ippreżentat bil-Premju tal-Unjoni Ewropea għal-Letteratura. Dan f'ċerimonja li saret it-tlieta filgħaxija fi Brussell wara li x-xahar li għadda tħabbar bħala rebbieħ bil-ktieb tiegħu intitolat Dak il-lejl iħallik tajt. Il-premju kien ippreżentat lilu mill-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-Kultura Tibor Nafrasasis fil-preżenza tal-Ministru tal-Kultura Malti Owen Bonici. Din hija t-tieni darba li Malta rebħet il-Premju tal-Unjoni Ewropea għal-Letteratura wara li l-kittieb Emanuel Mifsud kiseb dan is-suċċess fl-2011 bix-xogħol tiegħu fl-isem tal-missier u tal-ben. Pierre J. Mejlak kiteb diversi xogħlijiet ta' tfal, novelli għall-adolescenti u żewġ kollezzjonijiet ta' stejjer osra. Rebaħ darbtejn il-Premju Malti għall-Ġurnaliżmu kien ukoll fost oħrajn korrispondent mal-BBC. Din is-sena kienu 13 l-awturi Ewropej li ġew premjati. Il-Premju tal-Unjoni Ewropea għal-Letteratura huwa l-unika premju internazzjonali ta' din ix-xorta u l-Unjoni Ewropea hija wkoll determinata li tgħin fit-traduzzjoni ta' xogħlijiet letterarji ġodda permezz tal-programm Creative Europe.